Il-qorti qiset aġir imwettaq mill-Gvern fil-konfront ta' 3 impjegati f'Mater Dei bħala forma ta' ritorsjoni jew aħjar att ta' tpattija jew vendetta tal-ħaddiema segwew direttiva ta' azzjoni industrijali ordnata mill-UHM Voice of the Workers li rrappreżentathom. Il-qorti preseduta mill-imħallef Joseph R. Mikallef laqat mandat ta' inibizzjoni preżentat minn 3 flebotomisti kontra s-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tas-Saħħa u kontra il-Kap Eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei wara li dawn tal-aħħar naqsu milli jagħtu l-paga li 3 impjegati tal-Gvern meta kienu qed jobdu direttiva tal-UHM Voice of the Workers fl-Ulju tal-2016. Bir-reazzjoni għad-deċiżjoni tal-qorti, il-UHM saħaqet li din ir-rebħa mhux biss għaliha imma rebħa kbira għat-trade unionizmu Malti. Il-UHM saħqet li tal-mistħija li tisma' li l-Gvern għamel vendetta ma' min obda direttiva ta' Union. Il-UHM assolutament ikkundanna l-aġir tal-Gvern għax ħaddiema li mhumiex membri ta' Union tal-għażla tal-Gvern obdew direttiva ta' Union oħra b'riżultat li l-Gvern ivvendika ruħu minnhom. Għal-UHM Voice of the Workers tali affarijiet ma jiġrux f'pajjiżi li suppostu demokratiku għar f'pajjiż sottożviluppat. Il-qorti fit-trattazzjoni tagħha wara li evalwat ir-rikors kif imressaq mir-rappreżentanti tal-Gvern qalet li l-liġi trid li l-prinċipali f'dan il-każ il-Gvern bl-ebda mod m'għandu jiddiskrimina kontra ħaddiem li jkun qed isegwi direttiva ta' azzjoni industrijali. Il-qorti saħqet li d-direttiva tal-UHM Voice of the Workers u li ġiet segwita mit-tlet flebotomisti ma deritx li kienet waħda biksur ta' liġi. Ħareġ mill-fatti li it-tnaqqis fil-paga ta' 3 impjegati tal-Gvern sar u kien qed isir għaliex huma għażlu li jsegwu direttiva ta' azzjoni industrijali mogħtija mill-Union. Wara li semet il-fatti, il-qorti konkludiet billi laqat il-ħruġ tal-mandat ordnat lill gvern sabiex iħallas il-pagi ta' 3 ħaddiema u ordnat ukoll il-Gvern sabiex iħallas l-ispejjeż ta' din il-proċedura.